Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Nsara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. Tliet temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-isfirtu tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Din it-tislima ta' Trinità Qaddisa, f'isem it-Trinità Qaddisa, Alla wieħed il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tasal għand kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment dawk li jinsabu għaddej minn żmien ta' tbatija, mart jew solitudni, jew xi ħaġa li qiegħda ittaqqa lill-qalb tiegħek. Il-mulej jimxi magħna, il-mulej jiftakar fina. F'dil qudies aħna ħanitolbu b'mod speċjali llum għal paċi fid-dinja. Nafu kemm hawn gwerer fid-dinja u għalhekk id-dover, id-dmir tagħna huwa li aħna nitolbu biex il-qawwa tal-mulej tmiss il-qalb ta' persuni, ta' mexxejja biex dawn ma jwebsux rashom u qalbhom u allura jaħdmu għal paċi u għal soluzzjonijiet ġusti. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu, inti l-ħobs ħaj li niżel mis-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mulej Ġesu inti r-raj tajjeb li taraf in-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej Ġesu inti l-prinċep tal-paċi, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu Alla taslim li inti l-istess slim, dawk li jġibu l-inkwiet ma jifmukx, il-bnedmin ta' illa ma jridux jafu bik. Għamel li daw kollha li huma qalb waħda bejniethom iħarsu sal-aħħar dan il-ġid kbir u li dawk li għandhom it-tilwin bejniethom jinsew nuqqasijiet ta' xulxin u jerġgħu jagħmlu l-paċi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jekk kif tassew ġara, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru bħalma ġa ktibtilkom fil-qosor. Minn dak li qrajtu tistgħu tifhmu sewwa kemm jiena dħalt fil-qalb tal-misteru ta' Kristu. Dan hu l-misteru li fih ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex kollhom semm mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom semm mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Ta' dan l-Evanġelju jiena sirt ministru skont id-don tal-grazzja li Alla tani, skont is-seta tal-qawwa tiegħu. Lili li żar fost il-qaddisin kollha ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelju tal-għana ta' Kristu, għana li ebda moħħ ma jista' jifhmu, u li noħroġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbisa minn dejjem f'Alla li ħalaq kollox. B'hekk l-erf ta' Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun issa marraf permezz tal-Knisja lill-prinċpijiet u l-setat tas-sema, skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidina. Bih aħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix minix nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni, roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġnuż bl-emejjel tiegħu, xandru lill-ismu li jismu huwa floli. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tagħmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Issru mela u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'in ikun ġej il-ħallil, ma kien se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Qallu Pietru: mulej, dil-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: int min tgħid li hu l-qaddej fidil u għaqli. Minnu dak li s-siti qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehmhom f'ħin l-ikel. Ħin dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lill-qaddejja kollha irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor.
Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu Alla-rrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf x'irid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa is-swad, dan ftit jissawwat. Għax lil min tawh ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u min ħallewlu ħafna f'idejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Ħafna minna jippruvaw jieħdu l-kliem ta' Ġesu bis-serjetà. Nippruvaw ngħixu il-kelma tal-mulej li tkun tħabbrilna. U illum Ġesu waqt li qiegħed ikompli l-vjaġġ tiegħu lejn Ġerusalemm, ikompli jgħallem. Illum qiegħed jgħallem lid-dixxipli tiegħu u qed ikellimhom u jkellem lilna wkoll dwar l-importanza tar-responsabbiltà li aħna il-kelma tiegħu dak li hu jgħidilna l-atteġġjamenti li hu jixtieq inissel fina ngħixuhom, nagħmlu minn kollox. Forsi għadna qegħdin infittxu, forsi għadek qiegħed titħabat biex tagħmel dan, imma taqtax qalbek. Il-mulej jagħtik ukoll għajnuna li għandek bżonn biex din il-kelma tipprova tgħixha. Illum Ġesu juża żewġ aġġettivi biex jiddeskrivu min hu l-qaddej jew kif għandu jkun il-qaddej. Qaddej fidil u għaqli, huma żewġ kelmiet li jispikkaw ħafna. Min imur il-katedral tal-Imdina u jibqa' dieħel il-ġewwa u tmurru fuq in-naħa tal-lemin hemmhekk hemm l-oqbra ta' xi isfijiet. U fosthom hemm il-qabar tal-Arċisqof maħbub tagħna l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa. U fuq in-naħa ta' fuq tal-lapida tiegħu fejn hu midfun hemm il-kliem raj fidil u għaqli. Kemm hu kliem sabiħ li naturalment jiddeskrivi dak li kien għalina l-Arċisqof Merċieqa, li kien l-Arċisqof tagħna għal madwar 30 sena. Imma huwa kliem li jgħod tal kulħadd għax il-koll kemm aħna msejħin biex dawn iż-żewġ aspetti l-fedeltà u l-għaqal ngħixuhom. Narġa' ngħid huma żewġ kelmiet, żewġ aġġettivi li jispikkaw. Qaddej fidil u għaqli. U irrifletti ftit fuq kif inti qed tipprova tgħix il-fedeltà fil-ħajja tiegħek. U x'inhu l-istat tal-ħajja tiegħek? Int min int, x'inhi l-età tiegħek, ix-xogħol tiegħek, il-kondizzjoni tiegħek, imma rifletti ftit jekk intix tagħti importanza lill-fedeltà fil-ħajja tiegħek. Il-fedeltà fil-ħajja ta' żwieġ, il-fedeltà fil-qadi ta' dmirijietek, il-fedeltà fix-xogħol tiegħek li tkun onest, li tagħti s-sija tax-xogħol tiegħek. Il-fedeltà tiegħek inti u titkellem mal-oħrajn li inti ma tgħidx kontra dak jew kontra l-ieħor u l-istess mbagħad dan l-atteġġjament li ieħor l-għaqal li huwa ħafna marbut mal-fedeltà. Kemm hu sabiħ li inti tiltaqa' ma' nies li jagħtuk eżempju għaliex juru ħafna għaqal f'dak li jgħidu u l-mod kif iġibu ruhom. U intu ukoll li qed tismani li qed tieħu sehem f'dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni u midja oħrajn, intu ukoll anke jekk forsi limitat, forsi ma tistax toħroġ jew forsi ma tiflaħx jew tħassek dajjef jew dajfa, intu ukoll tista' tgħix dawn iż-żewġ kelmiet, il-fedeltà u l-għaqal. U il-fedeltà u l-għaqal jagħmlu minna nies dejjem ippreparati. Ġesu jitkellem illum fuq li nkunu dejjem imħejjija, dejjem ippreparati. Mhux dejjem ħaġa faċli,
Inti immaġna jiġi xi ħadd id-dar tiegħek ħabbatlek għall-arrieda u inti forsi tkun qed tnaddaf id-dar dak il-ħin jew forsi jkollok xi affarijiet maqluwajn mhumiex fosthom u inti tinfixel. Ġesu hawnhekk qed jitkellem magħna dwar li nkunu mħejjija spiritwalment li aħna dejjem lesti jew nagħmlu minn kollox biex nkunu lesti biex niltaqgħu miegħu. U għalhekk il-fedeltà u l-għaqal huma żewġ atteġġjamenti, żewġ aspetti li jagħmlu minnek persuna dejjem imħejjija. Il-fedeltà u l-għaqal jagħmlu minnek dixxiplu ta' Ġesu, dixxiplu eżemplari. Se tipprova llum tgħix il-fedeltà u l-għaqal. Mhux burin f'dar missierna tas-sema, nitolbuh iqawwi fina il-fidi u jsaħħaħ it-tama tagħna biex ikonna ħeġġa naqduh fil-imħabba, aħna u ntennu wara kull talba żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Qaddis tiegħek mulej. San Pietru ġie afdat bir-responsabbiltà li jira l-merħla ta' Alla. Nitolbu sabiex is-suċċessur tiegħu il-Papa Franġisku ikun sinjal li jaqqat l-insara fl-imkien, nitolbu. Żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Nitolbu għal daw kollha isfijiet saċerdoti, reliġjużi u lajċi li qed jieħdu sehem fis-sinodu ġewwa Ruma biex din l-esperjenza sabiħa ta' Knisja tħalli ħafna ġid pastorali u spiritwali fost il-poplu kollu ta' Alla. Nitolbu. Żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Nitolbuk bħerqa kbira mulej għal paċi fid-dinja, mulej miss il-qlub tal-mexxejja u dawk li għandhom responsabilità biex jarfu kemm ikera l-vjolenza u l-qerda u jaħdmu għal paċi vera u għall-armonija fost il-ġnus. Nitolbu. Żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Il-mulej żejjen lil kull wieħed u waħda minna b'ħafna doni u kariżmi għal ġid tal-oħrajn. Nitolbuk sabiex is-servizz tagħna ikun dejjem servizz diżinteressat u magħmul biss b'imħabba. Nitolbu. Żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. O Alla missier li afdajt fidejn il-Knisja s-sagramenti tal-fidwa tagħna. Għamel li fil-ħidma tagħha il-Knisja turi il-wiċċ ħanin ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej dejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej taħ dawn ix-xbijat sagramentali li huma sinjal ta' sliem u tal-għaqda, se nġeddu s-sagrifiċċju tas-salvazzjoni li joffrilek ibnek, is-Sultan tal-Paċi. Għamel li huwa iwettaq l-uliedek kollha fl-għaqda tal-qlub u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. O Alla missier li tista' kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna, inroddulek ħajr u nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwim bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek iqanqal il-qlub biex dawk li kienu wedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandu l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewwiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U il-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, li inti tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-slim tiegħek. O Alla, missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, int reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal-kalċi u waqt li xandar il-ħniena tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna. Is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-istfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna u madwar il-mejda ta' ibnek, f'rabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Omm Alla, ma' żewġa San Giuseppe u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien, biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem,
f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja tas-sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqrabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Imlina mulej bl-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-demm ta' ibnek il-waħdini infittxu tassew li fost kulħadd isaltan dak is-sliem li ħallinna hu ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Infakkarkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Din is-sena wkoll għall-ewwel darba jista' jinxtara notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur il-website knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208. Dan mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna. Eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli.
Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa, Sultana tas-sema u tal-art. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen.
Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu li xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o verġni, o ħelwa verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu l-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Niżjed safja. Itlob għalina. Niżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' d-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħidnu bitta d-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħidnu bitta d-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħidnu bitta d-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.
talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-luħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.